It-turisti li żaru pajjiżna fi frar laħqu il-103,899 biex għall-ewwel darba f'dan ix-xahar xitwi ġew iktar minn 100,000 turist. Dan ifisser żieda ta' 27.7% fuq l-istess xahar is-sena li għaddiet. 81,706 vjaġġi saru għal skop ta' btala u l-kumplament kienu marbuta ma' xogħol jew negozju. Li żdiedu bi 15.7% meta mqabbel mas-sena li għaddiet u ammontaw għal 672,000. B'nefqa ta' 69.9 miljun euro kien hemm żieda 20.8% fuq is-sena ta' qabel. Dan ifisser bidu tajjeb għas-sena 2017 fejn l-isfida fil-qasam turistiku hija kbira wara r-rekord bla preċedent tal-2016. B'207,968 wasla fl-ewwel xahrejn tas-sena kien hemm żieda ta' 25.4% fuq l-istess perjodu s-sena l-oħra. Il-1,400,000 lejl ifissru wkoll żieda ta' 13.9% fuq is-sena ta' qabel u n-nefqa ta' 140 miljun euro tfisser żieda fin-nefqa ta' 14.3%.